Mis-sibt l-ewwel ta' frar il-prezz tal-Park and Ride niżel minn €2.9 għal 40 ċenteżmu tal-euro. B'hekk wara r-riforma li għamel dan il-Gvern għal prezz ta' 40 ċenteżmu wieħed ser ikun jista' jipparkja l-karozza tiegħu fil-Park and Ride tal-Furjana u jaqbad vanna l-belt u lura. Prezz li jista' jħallsu kulħadd u li ma jpoġġix biżijiet oħra fuq iċ-ċittadin. Dan ifisser li min jagħmel użu mill-Park and Ride kuljum ser jifranka €650 fuq perjodu ta' sena. Tkellimna mal-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi illi fisser l-għan tal-Gvern wara din ir-riforma. L-għan huwa illi kemm jista' jkun nippromovu il-business fil-belt. Allura biex tippromovu il-business fil-belt bes li hemm problema ta' parking, intaffuha billi n-nies jużaw il-Park and Ride u jkun hemm servizz tajjeb u ma jkunx jiswa flus, allura kulħadd jista' jużah. Il-vannijiet ser jitilqu kull 10 minuti u ser ikun hemm vann kull 5 minuti f'dawk il-ħinijiet fejn ikun hemm ħafna nies jistennew biex jirkbu. Is-servizz il-ġdid ser ikun provdud bejn is-6 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħaxija. Il-Park and Ride tal-Furjana jesa 750 karozza u dan in-numru mistenni jkompli jiżdied fi żmien li ġej biex aktar nies ikunu jistgħu jagħmlu użu minn dan is-servizz. Servizz li issa ser joffri wkoll il-possibilità li wieħed jirriserva parkeġġ għal sena sħiħa għal prezz ta' €300. Barra minn hekk, wieħed ser ikun jista' jasal fid-destinazzjoni tiegħu permezz ta' taxi li taħdem bl-elettriku għal prezz ta' €5.